taħseb ma nafx in-numri nkun nafhom, ta' kuljum insegwihom. Meta wieħed jisma' din it-tweġiba għal ftit sekondi bħal donnu jserraħ rasu li l-Prim Ministru ta' pajjiżna għandu s-sitwazzjoni tal-COVID taħt kontroll għax jaf eżatt kemm għandna każi. Imma meta tisma' tweġiba li ta' dwar kemm hawn każi attivi pożittivi bħalissa f'pajjiżna, wieħed mal-ewwel jaħsibha darbtejn jekk hux vera li Abela għandu sitwazzjoni taħt kontroll. Total bħalissa pendenti hemm fuq 1000 każ jekk m'iniex sejjer żball. Imma nista' ngħidlek. Skużi? Fuq għatlek ma tlekx 1000, għatlek fuq. Il-verità li l-Prim Ministru jidher li qiegħed ġimgħa lura għax bħalissa it-total ta' każi attivi f'pajjiżna jaqbeż sew l-1700 każ, illi jfisser li Abela żgarra sew fiċ-ċifra li tagħna. Li se nkomplu nagħmlu huwa li se nibqgħu nitkellmu b'responsabilità. Fl-aħħar jiem Robert Abela kien ikkritikat immens għal frażijiet illi uża matul dawn l-aħħar 7 xhur, partikolarment meta lin-nies qalilhom li l-mewġ qiegħed fil-baħar. Bil-fatt juru li spiċċa kellu jaffaċċja t-tieni mewġa tal-pandemija, ferm qabel dak li kien mistenni.